Spiss nisimgħu il-kelma konverżjoni. Nisimgħuha waqt xi omelija jew waqt xi taħdita. X'inhi din il-konverżjoni? Il-kelma konverżjoni tfisser bidla. Imma fil-lingwaġġ tagħna tansara, fil-lingwaġġ tagħna spiritwali, meta qegħdin ngħidu konverżjoni, qegħdin nifhmu dik il-bidla tal-qalb li l-bniedem mela int u jien nieħdu deċiżjoni biex inkunu iktar qrib ta' Ġesu. Hemm min jgħid li mal-konverżjoni mhux ta' xi ħadd midneb kbir u li f'daqqa waħda jsir tajjeb. Iva, dik hi konverżjoni kbira. U hemm min isemmi l-konverżjoni ta' San Pawl. Għalkemm il-Biblisti dwar dan għandhom xi kummentaw meta jgħidu li il-konverżjoni ta' San Pawl mhux ta' raġel ħażin li sar tajjeb imma hija sejħa iktar profonda fil-mixja tiegħu wara l-mulej. Għas San Pawl ma kienx raġel ħażin, kien Fariżew mimli ħeġġa, imma kien miexi f'direzzjoni ħanejdula mhux korretta. U l-mulej sejjaħlu għalih hija konverżjoni. Imma llum qegħdin nitkellmu wkoll fuq il-konverżjoni anke ta' bniedem li jkun tajjeb. Bniedem li qed jipprova jgħix il-ħajja nisranija tiegħu jew tagħha u jintabaħ li hemm xi difett, xi atteġġament negattiv. Meta kliem jgħod għalik u għalija. Il-konverżjoni li mhix tar-randam biss, il-konverżjoni hija s-sena kollha. Li dak li jkun fid-dawl tal-kelma tal-mulej jaraf li hemm aspett li jeħtieġ il-fejqan tal-mulej. Imma qabel ma nilqa' l-fejqan tal-mulej, irid nieħu deċiżjoni bħalma jagħmel dak li nsejħulu l-liben il-ħali, liben prodigu, jgħid ħanqum murant missieri u ngħidu li dnibt kontra s-sema u kontrik. Il-konverżjoni hija għal kulħadd mela. Mhijiex biss nerġa' ngħid għal min kien midneb kbir u sar tajjeb, imma wkoll għal min qed jipprova jgħix ħajja tajba u jipprova jikber fil-perfezzjoni. Jipprova jħobb iktar, nipprovaw naħfru iktar, nipprovaw inħadnu il-virtujiet fil-waqt li aħna nħallu warajna dak kollu li jxekkilna. Jista' jkun vizzju, jista' jkun xi ħaġa anki żgħira, imma li tkun qiegħda ixxekklek, tkun qiegħda tkun ta' ostaklu li inti timxi iktar fil-qrib tal-mulej. Għalhekk iż-żmien mhux biss tar-randan, imma s-sena kollha nerġa' ngħid huwa żmien ta' grazzja. Huwa żmien fih aħna nilqgħu l-aħbar it-tajba, nieħdu deċiżjoni u nibdlu d-direzzjoni jekk hemm bżonn biex inkunu iktar qrib tal-mulej. Ikonna qalbna qrib tal-qalb tiegħu. Din hi l-konverżjoni vera.